Jiena u Stellina minn ġewwa l-Marsa insellmulkom lokalità. li qatt ma ġejna fiha. Ma ġejna fiha. Jekk intom qed taraw xarabank, lestu għax aħna forsi se niġu nħabtu l-bib tiegħek. Wara ħafna mixi forsi nħabtu l-bib tiegħek. Għandna vakanza vera sabiħa, 4 tim ġewwa Sqallija, lestu ruħkom għax ġejjin. U l-pjaċir garantit. Nimxi Melanie, għandek x'timxi. Stel, qegħdin naqra l-bot mhux ħażim il-Knisja. Fej bdejna. Nibqgħu nħabtu Ejju, aħjar. Issa, hawn għandi fejn nistaħba wkoll. Tajjeb, Inti ħabbat jien jew ħanħabbat. Iwa, daqqet u Stellina dejjem jirnexxiela tgerfixni b'xi mod jew ieħor. Mela, hawnhekk. Tista' tiftaħ li please? Jiena Melanie jisimni. Jekk tista' tiftaħ li xi ħaġa li tuħu pjaċir biha żgur. Emmu fetħitli. Hello. Inti x'qed tagħmel bħalissa, Sinjura? Qed tara xarabak nista' nitla'. Kemm qed nieħu pjaċir. Kont qed tistennina. Kont tistenna qed tinħalla t-tifla. Ejt il-verità. Inti qed tara xarabak u aħna naxtejdulek. Rajzija, kif inti? Qed tara keċitata ħafna. Kalma, x'ismek inti? Rosali ċini. Rosali, mela. Rosalie. La inti qed tara xarabank, jiena llum għandi sorpriża għalik. Inti rajtna qed tara nafda l-ġimgħat. Kalma, għajni ma nintaqa' ma' xi ħadd għasek eċitat. Rosali, ara, jiena semmu Sqallija. Fil-ġimgħat li ġejjin, ħanagħmlu 3 tim hemmhekk u se noqogħdu ġew Converted Railway Station fil-muntanji, post verament sabiħ fejn wieħed jista' jirrilassa, igawdi x-xenarju ta' madwaru, ħamorru postijiet vera sbieħ, bħal pereżempju Ragusa Ibla, Modika, induqu ikel vera tajjeb, u meta se nkun qegħdin hemmhekk ukoll, mara se ntellaw darba life coach li jismu George Wienet li se jellimna naqra kif għandna ngħixu ħajja iktar tajba ħafna aktar rilassata u anki kif niklu u forsi nitilfu xi ftit biżejjed. Inti titħajjar tiġi magħna. Taħseb. Tajjeb tip. Hello. Rosalie, joqsob xi ħaġa żgħira jekk Mela. tixtieq tiġi magħna. Mela, Mistoqsija sempliċi, envelop A, B jew C. ċenta Iċ-C, taċini. Mela, Ħanżomlok l-oħrajn Stel. all right, mistoqsija faċli ħafna. Iva. Sqallija hija gżira Taljana, Franċiża jew Griega. Taljana. Yeah! Mela, lesti ruħek għal-mara fil-ġimgħat li ġejjin. Kull ma tfadli n-nessa nħarsu għadda l-emmek u rejdu fl-imkien. Għana wkoll, ta' Xarabank! Owejo! Owejo!